Ġenituri ta' studenti li attendu fi skejjel tal-gvern jinsabu nkwetati u jridu li jsir analiżi dwar l-impatt li se jsir fuq uliedhom bit-tneħħija tal-eżami tal-BenchMark. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ġenituri tal-Istudenti fl-Iskejjel tal-Istat tixtieq li l-awtoritajiet jinvestigaw kif permezz ta' din il-bidla se jiġu affettwati r-riżultati tat-tfal fl-iskejjel sekondarji u f'eżamijiet oħra bħas-sekk. Iktar kmieni din il-ġimgħa kien magħruf li l-benchmark se jinqataw u minflok it-tfal se jkunu assessjati matul is-sena kollha. L-awtoritajiet tal-edukazzjoni jinsistu li l-proposti jirriżultaw minn rispons ta' kollha involuti u li jirriflettu kwistjonijiet immarkati minn għalliema, studenti kif ukoll il-ġenituri tagħhom. Iżda min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri stqarret li saret taf din id-deċiżjoni mill-midja. L-Unjen tal-Għalliema l-MUT esprimiet disappunt minħabba l-fatt li din kienet id-deċiżjoni li ttieħdet ta' malajr u margumentaw li r-riforma ma tirriflettix it-twemmin tal-għalliema u tidher li tikkontradixxi ċerti deċiżjonijiet meħuda mill-awtoritajiet fi snin riċenti.